Il-Bank Ċentrali ta' Malta ppubblika tbassir ekonomiku u fih qal li l-attività ekonomika f'Malta mistennija li tibqa' b'saħħitha. Skont il-Bank Ċentrali ta' Malta, fl-2016 l-ekonomija ta' pajjiżna se tkun kibret b'4.3%. Isemmi bħala raġunijiet partikolari ir-riformi fl-enerġija li saru matul dawn l-aħħar snin, proġetti ġodda ta' investiment, żieda fil-parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol u esportazzjoni qawwija ta' servizzi. Indikazzjoni ta' kemm it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna huwa wkoll frott diversi inizjattivi li ħal-Gvern. Il-Bank Ċentrali qed ibassar li d-domanda domestika ser tibqa' l-mutur ta' tkabbir ekonomiku fejn il-konsum privat ser ikompli jiżdied b'mod sinifikanti xprunat minn titjib fit-dħul tal-familji. Fil-fatt, skont il-Bank Ċentrali, il-pagi mistennija jolew bi 3.3% din is-sena, jew bi kważi 6 darbiet ir-rata tal-inflazzjoni. Skont dan it-tbassir, il-Gvern mistenni jillimita l-ispiża tiegħu tant li d-deficit se jonqos taħt il-1% tal-prodott domestiku gross għall-ewwel darba fl-istorja. Il-Bank Ċentrali qed jistenna wkoll li l-investiment privat ikompli jiżdied din is-sena minkejja tkabbir qawwi li kien osservat fl-2015. Fost l-oħrajn, l-esperti tal-Bank Ċentrali semmu l-proġetti fil-qasam tas-saħħa u l-edukazzjoni. Minkejja li s-sena li għaddiet Malta kellha għat-tielet sena konsekuttiva l-ogħla rata ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea, xorta l-esperti tal-Bank Ċentrali qed ibassru li din is-sena pajjiżna se jkollu rata ogħla ta' tkabbir ta' impjiegi ta' aktar minn 3%. Fl-istqarrija tal-Gvern intqal li tkabbir ekonomiku qawwi li qed jiġi osservat f'pajjiżna jirrifletti l-politika tal-Gvern li naqset il-piżijiet tal-familji u n-negozji filwaqt li tat inċentivi ċari favur it-tkattir tax-xogħol. Permezz tal-miżuri mħabbra fil-budget fl-imkien ma' oħrajn fix-xhur li ġejjin, il-Gvern se jkompli jaħdem biex il-ġid jasal għand kulħadd. Temmet tgħid l-istqarrija.